iktar ma nagħmlu testijiet f'dan l-istadju biex kien hemm pazzjenti li huma effettivi nindunaw bihom u mhux biss nagħtu l-kura lilhom imma nistgħu niżolawhom u nistgħu nwaffqu milli tinferex il-coronavirus ġew pajjiżna, iżjed nistgħu nikkontrollaw il-mowġa ta' infezzjonijiet li tista' tiġi fuqna. Dal-apparat li għandna ġew Mater Dei huwa apparat sofistikatissimo, ġifieri dan huwa apparat li jaħdem bir-robotika. Ir-Roche li għamlu dal-apparat qegħdin jużawha l-ewwel darba fl-Ewropa kollha ġewwa Malta. Ġifieri aħna għax konna minn tal-ewwel li ħsibna għal dawn l-affarijiet qegħdin nibbenefikaw minn dit teknoloġija ġdida li tfisser li nistgħu nagħmlu aktar testijiet fin qasir u nagħtu riżultati dakinhar stess li tfisser li nistgħu ndunaw minn kmieni jekk persuna jkun infettata u allura nżommu lilu iżolat, naraw ma min intaqa' u nżommu lilhom ġo kwarantina biex bekk kemm jista' jkun dejjem nikkontrollaw l-epidemija ġewwa pajjiżna.